ġimgħa minn mindu iddeċidejna li l-poplu Malti Wawċi għandu jagħti il-ġudizzju tiegħu u kulħadd qed jara li dan il-moviment ma jibżax mill-ġudizzju tal-poplu. L-għażla qatt ma kienet ċara daqs illum fuq naħa moviment b'saħħtu li wettaq dak li wiegħed li saħħaħ l-ekonomija li jagħmel minn dan il-pajjiż modell ta' soċjetà li toħloq il-ġid u taqsmu ma' dawk li l-iktar li għandhom bżonn. Moviment li għad għandu l-enerġija kollha. Jien u sħabi għandna l-enerġija kollha li nkomplu mmexxu lil Malta l-qudiem. U rejna lil kulħadd illi mill-ewwel jum għandna proposti serji u maħsuba li ħanejdulkom dak li għamilna. Iżda fuq kollox aktar interessati li ngħidulkom dak li ħanamlu għal pajjiżna fil-5 snin li ġejjin. U qed niġu qudiemkom bir-riżultati u qed ngħidulkom bit-tajjeb u bil-ħażin iġġudikawna fuq dak li għamilna u fuq dak li joqqosna nagħmlu. Maħniex ngħidulkom biex tagħmlu xi pass fid-dlam, imma qed ngħidulkom mal-ewwel x'ħankunu qegħdin nagħmlu. Magħna ma' dan il-moviment tafu eżatt fejn qegħdin. Bdejna mal-ewwel ngħidulkom x'ħankunu qegħdin nagħmlu biex ngħinukom il-familji u n-negozji biex insaħħu l-ekonomija, biex inkunu nistgħu verament immexxukom il-qudiem proposti responsabbli li jkomplu jsaħħu l-ekonomija tagħna b'responsabbiltà, li jibqgħu jagħtuna surplus fil-finanzi tal-gvern u dak is-surplus ma nżommuhx biss fil-kaxxa ta' Malta imma nqasmuh fil-bwiet tal-familji u tan-negozji Maltin u Wawċin. Dan huwa moviment tal-konvinzjoni li ma jiddejjaqx jitkellem fuq affarijiet anka kontroversjali. Ma niddejqux nitkellmu f'konvenzjoni sħiħa favur id-drittijiet. Tafu li f'dawn l-4 snin ħdimna biex tajna aktar drittijiet lil komunità LGBTI, lil komunitajiet differenti f'pajjiżna għax demnu li l-imħabba m'għandix tkun iddiskriminata. Għalhekk nemmen li llum wasalna issa biex nagħmlu pass ieħor u l-Unjoni Ċivili li ħaddieħor għad gallerija fuqha, li l-Unjoni Ċivili li ħaddieħor issa mbraċċa lil min huwa kontrija. Aħna qed ngħidu issa m'għadix biżżejjed, wasal il-ħin li nagħmlu pass ieħor u l-Unjoni Ċivili nagħmluha żwieġ ugwali għal kulħadd. Għaliex l-imħabba hija mħabba u m'għandux ikun hemm distinzjoni. Ħadd ieħor jipprova jaqta' qalb in-nies u jbaxxik. Dalgħodu fil-Kottonera qalu lin-nies tan-naħa t'isfel huma l-iktar li jaħtfu l-benefiċċji soċjali u l-aktar li qegħdin fuq livelli ta' droga. Jien dan ma naċċettax. Ma naċċettax lil min jipprova jaqsam il dan il-pajjiż. Ma naċċettax lil min jipprova jarmel il-uliedkom u jitkellem hekk ma' uliedkom. Lin-nies tan-naħa t'isfel, lin-nies tan-naħa ta' fuq, lil kulħadd Maltin u Wawċin ngħidilkom jinkburi b'uliedkom. Jinkburi b'uliedkom, uliedkom huma wliedi wkoll u rrid li nmexxu lil dan il-pajjiż għall-ġid tagħhom.
Moħan ħallu lil min jibbaxxi lil imqar tifla jew tifel minna. Kulħadd għandu l-problemi tiegħu. L-istereotipi mhux posthom f'dan il-pajjiż, anzi rridu nagħmlu ir-role models it-tajbin kif minn kull naħa ta' pajjiżna ħarġu nies kbar, minn kull partit, minn kull qasam tas-soċjetà. Mawx Malta tajba u Malta ħażina, għaw Malta waħda, Malta maquda, Malta tagħna l-koll, Malta li qed tistenna l-aqwa żmien tagħha. It-3 ta' Ġunju mhijiex sempliċement elezzjoni ta' idejat, hija elezzjoni ta' għażla ta' stili ta' ħajja li rridu ngħixu, ta' mod kif il-pajjiż miexi b'mod tajjeb, il-familji kontenti, il-negozji bis-saħħa miexin il-qoddim. U issa allura irridu naslu. Irridu naslu jekk nifqux nofs triq, jew jekk inkomplu miexin il-qoddim. Jew il-qoddim, jew lura. Jew Joseph Muscat, jew Simon Busuttin. Għaliex bibtiegħi għal-ulidna dan ħajkun l-aqwa żmien, għal-ommijietna u missirietna ħajkun l-aqwa żmien, għal-familja tagħna ħajkun l-aqwa żmien, għalina l-kol se jkun l-aqwa żmien, għaliex l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej.